Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li l-mistoqsija li għandha titressaq quddiem il-poplu għandha tkun waħda ċara li d-divorzju jingħata f'każ li l-koppja tkun ilha mifruda 4 snin, f'każ li tkun għamlet minn kollox biex tirranġa iżda ma rnexxilix u f'każ li jkun hemm manteniment xieraq għas-sieħeb jew sieħba u għat-tfal. Dawn għalija huma prinċipji illi mingħajrhom il-liġi tad-divorzju ma tkunx aċċettabbli f'pajjiżna, tenna l-kap tal-Oppożizzjoni. Il-mistoqsija proposta fil-mozzjoni tal-Grupp Parlamentari Laburista hija affirmata mill-membri parlamentari Laburisti kollha u għandha l-appoġġ tal-maġġoranza parlamentari għax hemm membri parlamentari tal-Gvern li ddikjaraw illi ser jivvutaw favur tagħha. Il-mistoqsija proposta mill-Prim Ministru għal Joseph Muscat hija sempliċistika għax tinjora r-realtajiet u l-komplessità tas-sitwazzjoni. Fl-ittra li bat lill Prim Ministru, Joseph Muscat jgħid li f'każ li l-poplu jivvota favur il-mozzjoni hekk kif proposta mill-Oppożizzjoni torbot idejn il-leġislatur preżenti u dawk futuri biex il-liġi tad-divorzju li tidħol b'referendum tkun tista' tinbidel biss b'referendum ieħor. Fl-ittra li bat lill Prim Ministru Joseph Muscat qal li huwa dispost jiltaqa' miegħu għal aktar diskussjoni. Qal ukoll li qed jaqbel li d-diskussjoni fil-Parlament tibda nhar l-Erbgħa u l-referendum isir is-Sibt 28 ta' Mejju. Joseph Muscat kiteb din l-ittra lill Prim Ministru wara li kkonsulta kull wieħed mill-membri tal-grupp parlamentari tiegħu.